Iċ-ċentru ta' distribuzzjoni tal-Imsida huwa wieħed mill-aktar ċentri importanti fil-pajjiż għax jipprovdi l-elettriku lil postijiet strateġiċi bħal l-Isptar Mater Dei, l-Università ta' Malta, kif ukoll il-lokalitajiet tal-madwar fosthom Iswatar, Birkirkara u San Ġwan. Waqt żjara f'dan iċ-ċentru ta' distribuzzjoni mill-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli, iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Enemalta, l-Inġinier Ryan Fava, spjega li x-xogħol qed isir b'investiment ta' 9 miljun euro parzjalment iffinanzjati minn fondi Ewropej. Qed inbidlu totalment dan iċ-ċentru minn dak li kellna mill-apparat li kellna qabel għal wieħed ġdid. Dan huwa ċentru fejn għandna 33 kilovolt u l-11 kilovolt fejn l-switchgear li qed naraw hawnhekk ma' ġenbi huwa switchgear totalment ġdid. L-Inġinier Fava spjega li switchgear li ilu jintuża l kważi 40 sena qed jinbidel f'tamir modern fil-waqt li transformers eżistenti qed jinbidlu b'oħrajn li se jwasslu biex il-kapaċità totali tiżdied bid-doppju għal 60 megavolt ampere. Il-xogħlijiet ġewwa dan iċ-ċentru ta' distribuzzjoni miexi ġmielu, ġifieri llum il-ġurnata għandna it-33 kV li huwa diġà llowdjat u bħalissa beda x-xogħlijiet fuq il-parti l-oħra. Waqt ingħatat rendikont tax-xogħol li sar mit-tekniċi li qed jaħdmu fuq dan il-proġett, il-Ministru Mirjam Dalli qalet li l-pjan se jissokta b'aktar xogħol f'ċentri ta' distribuzzjonijiet ġodda bilan li tkompli tissaħħaħ is-sistema li tifrex l-elettriku f'Malta u Għawdex. Hawnhekk fl-Imsida huwa wieħed minn dawk id-distribution centers li għaddej ix-xogħol fuqhom biex naraw li nkunu qegħdin nirrinforzaw aktar il-kapaċità. Nkunu qegħdin nirdupjaw il-kapaċità f'dan il-każ. Dr. Dalli fissret l-investiment fiċ-ċentru ta' distribuzzjoni fl-Imsida bħala wieħed kruċjali u rrimarkat li dan jagħmel parti minn pjan fit-tul mifrux fuq medda ta' 9 snin li bih il-Gvern qalet qed ikompli jsaħħaħ u jimmodernizza s-sistema tad distribuzzjoni tal-elettriku mal-pajjiż.